Professjonisti li waqt il-qadi ta' dmirijietom jiltaqgħu ma' vittmi ta' vjolenza qed jingħataw taħriġ mill-Kummissjoni dwar il-vjolenza bbażi tal-ġeneru u l-vjolenza domestika. Dan bħala parti mill-Istrateġija Nazzjonali kontra l-Vjolenza Domestika fejn permezz tagħha l-Gvern qed itenni l-impenn tiegħu biex jiġġieled din il-pjaga fis-soċjetà. Waqt żjara fl-Akkademja tal-Forzi Dixxiplinati fejn jiġu organizzati s-sessjonijiet tat-taħriġ, il-Ministru għall-Intern Byron Camilleri flimkien mas-Segretarju Parlamentari għar-Riformi u l-Ugwaljanza Rebecca Buttigieg tkellmu mal-professjonisti li kienu qed jattendu għal dawn is-sessjonijiet. Il-Kummissarju għall-Vjolenza bbażi tal-ġeneru u l-Vjolenza Domestika Audrey Frigieri qalet li dawn il-vittmi jkollhom bżonn xi ħadd li jifhimhom fl-aktar mument vulnerabbli tagħhom. Għalhekk stqarret li s-sessjonijiet edukattivi bħal dawn huma kruċjali fil-ġlieda kontra l-vjolenza. Għal dan il-għan il-Kummissjoni hija gburija li torganizza taħriġ professjonali lil daw il-professjonisti frontliners tul is-sena kollha. Nisimgħu l-bżonnijiet tagħhom, dak li jixtiequ jkunu jafu iżjed dwaru u aħna nidentifikaw esperti li jistgħu jtuhom l-aqwa taħriġ possibbli. Il-Ministru Byron Camilleri stqar li dan huwa gvern li jagħti importanza lil kulħadd, b'mod speċjali dawk vulnerabbli u għalhekk tkellem dwar l-importanza li persuni vulnerabbli u vittmi ta' vjolenza ikollhom dak kollu li għandhom bżonn. Kwalunkwe vittma, b'mod speċjali vittma ta' vjolenza domestika jew inkella gender-based violence, tkun vittma għat-tieni darba jekk meta tħabbat il-bieb sabiex tirċivi l-għajnuna, sabiex tirċivi l-assistenza, ma tirċivihiex fil-ħin u b'mod professjonali. Is-Segretarju Parlamentari Rebecca Buttigieg sqarret li ma hemm ebda dubju li l-akbar priorità fil-ġlieda kontra l-vjolenza hija l-edukazzjoni sabiex kull faxxa tas-soċjetà tkun taf li dan l-aġir mhux tollerabbli. Għalhekk hija saħqet dwar l-importanza ta' dan it-taħriġ. Sar ħafna iżda fadal ħafna xi jsiru wkoll u għaldaqstant nemmnu li t-taħriġ huwa kruċjali sabiex mhux biss nipprevjenu dan ir-reat iżda nassiguraw li l-vittmi jingħataw is-servizz professjonali li jeħtieġ meta ikollhom bżonn l-għajnuna mingħand is-servizzi governattivi.